Fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet inħarġu 597 permess tal-bini li flimkien jinkludu 3487 unit residenzjali ġdid. Dan jirrappreżenta żieda sostanzjali ta' 52.3% fin-numru ta' permessi u 54.4% fin-numru ta' residenzi meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Skont dejta pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-akbar sem ta' residenzi approvati kienu appartamenti li ammontaw għal 2505 units. Din iċ-ċifra tlaħħaq 71.8% tal-proġetti kollha residenzjali approvati. Warahom ġew il-penthouses b'551 unit, 291 mażonett, fil-waqt li ġew approvati wkoll 98 terraced houses. F'Malta kien hemm żieda ta' 53.6% fin-numru ta' residenzi ġodda approvati u f'Għawdex iż-żieda kienet saħansitra ogħla b'59.1%. Fuq livell reġjonali l-ogħla konċentrazzjoni ta' residenzi ġodda ġiet irreġistrata fid-distrett tat-Tramuntana tal-Port fejn ġew approvati 1276 unit. Minnaħa l-oħra l-inqas numru ta' permessi kien fid-distrett tal-Punent b'196 residenza. Fir-rigward tal-lokalitajiet, Santa Venera kienet fuq net fil-klassifika b'263 residenza ġdida approvata. Warajha segwew ħal-Qormi b'197 unit, Birkirkara b'188 unit, San Ġiljan b'180 unit u l-Mosta b'157 unit ġdid. Iċ-ċifri juru tendenza ċara ta' tkabbir fl-iżvilupp residenzjali madwar il-pajjiż b'żieda konsiderevoli fl-attività tal-kostruzzjoni matul l-aħħar kwart tas-sena.